Niġerjan li kien se jibda ġuri 3 ġie kkundannat 4 snin u nofs ħabs wara li ammetta 9 snin wara li import inqas minn 600 gramma kannabis minn sqallija għal skop ta' traffikar. Izimoki Jakubu Okjullu ta' 38 sena kien ġie arrestat mal-wasla tiegħu misqallija f'Diċembru tal-2014. Il-pulizija qalet li l-qorti li kienet sabbet il-kannabis imgeżra fl-ħamnej ġewwa borza tal-plastik safra fil-bagalja tiegħu. Testijiet tal-laboratorju aktar tard ikkonfermaw li s-sustanza kienet kannabis purità ta' 7.5%. Qabel ma tat is-sentenza l-imħallef Consuelo Xerri Herrera kkunsidrat diversi fatturi fosthom li huwa ammetta 9 snin wara li wettaq ir-reat u 7 snin wara li ħareġ l-attakkużi. Żagħżugħ ta' 20 sena resident in-Nadur Għawdex ammetta l-akkużi miġuba kontrih fil-qorti u ġie kkundannat sena ħabs sospiżi għal 3 snin wara ġie arrestat f'investigazzjoni brabta maħruq ta' żewġ muturi. Fis-sentenza fil-konfront tiegħu hu ngħata wkoll ordni ta' trattament fil-konfront tiegħu. L-akkużat li ħaraq iż-żewġ muturi volontarjament u li l-kawża tek għamel ħsara fuq faċċata ta' residenza privata tresaq taħt arrest fil-qorti ta' Għawdex quddiem il-Maġistrat Briġit Sultan aktar kmieni llum. Il-każ seħħ fit-2 ta' Settembru li għadda meta l-ħabta tal-5:09 ta' nofsinhar il-Pulizija u membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili intalbu jassistu fi triq Piju Ċellini fin-Nadur fejn stabu l-vetturi jinħalqu waqt li kienu pparkjati quddiem residenza. Fil-waqt li kienet ġiet informata l-Maġistrat tal-Asa Simon Grek li ħadet inkjesta, il-Pulizija bdew bl-investigazzjoni li waslu għall-arrest taż-żagħżugħ. Ritman Hartley ta' 36 sena mill-Furjana ġie akkużat li seraq madwar 5,000 euro mill-uffiċini tal-Kunsill Lokali tal-Gżira wara li għamilha ta' portinar mill-iskrivana tal-istess kunsill. Ir-raġel li kellu jieqaf mix-xogħol preċedenti minħabba raġunijiet ta' saħħa wieġeb mhux ħati għall-akkuża miġuba kontrih u talab għal ħelsien mill-arrest. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat għat-talba minħabba l-imputat u l-ġedif u anke għandu l-vizzju ta' droga. Wara li semet is-sottomissjonijiet kollha, il-Maġistrat Nadin Lija ordnat biex l-imputat jinżamm arrestat u talbet lid-direttur tal-ħabs biex Hartley jingħata l-għajnuna meħtieġa.